L-aħħar stħarriġ li sar mill-awtorità tax-xandir jikkonferma li Net Television huwa l-aktar stazzjon privat segwit f'pajjiżna. Iċ-ċifri ppubblikati mill-BA juru li Net Television kompla jżid l-udjenzi għal 16.2% u huwa l-aktar stazzjon privat popolari fiż-żewġ listi ppubblikati mill-awtorità tax-xandir. Apparti minn hekk Net Television jaqbes il-wan f'kull ġurnata tal-ġimgħa. Apparti minn hekk id-dejta turi li Net Television huwa segwit minn kull faxxa ta' età, inkluż dawk li għandhom il fuq minn 21 sena. Skont l-awtorità tax-xandir id-drama ta' Net Television Żernieq taqbes id-drama Iż-żmien bejnietna. Il-programm tal-ħadd Bżar u Melħa huwa l-aktar segwit fil-ħin tiegħu fuq l-istazzjonijiet kollha u l-programm Bejnietna jaqbes l-udjenzi ta' Kalamita u anke TVM. Dan fil-waqt li t-tnejn u l-ħamis Net Television iżom l-akbar udjenzi fil-prime time. Sinifikanti l-fatt li Net News jaqbes l-aħbarijiet tal-medja laburista fil-maġġoranza tal-ġranet. Apparti minn hekk il-programm Net Life huwa segwit aktar mill-programm ta' propaganda li jitwassal fuq l-istazzjon laburista fl-istess ħin u jaqbżu f'4 ġranet minn 5. L-istess ċifri juru li l-istazzjon tar-radju Net FM ukoll kompla jżid l-udjenzi biex issa tela fit-tielet post fil-lista tal-udjenzi mifruxin fuq ġimgħa sħiħa bi programmi li komplow iżidu fil-popolarità fosthom Club 101 preżentat minn Eileen Montesin.